għal-mjuni ta' tfal fuq 20 ta' snin fostom eluf ta' Maltin xaktarx l-ewwel esperjenza tal-qari kienet permezz ta' dawn il-kotba. Il-kotba Lady Bird. Lady Bird din is-sena f'dawn il-jien propjament għalqet mit-sena mit-waqif tagħha. Kien propju fl-1915 waqt l-ewwel gwerra dinjija li l-ewwel ktieb ta' Lady Bird kien publikat fl-istamberija f'Loughborough fl-Leicestershire, imma kien waqt it-tieni gwerra dinjija fl-1940 li l-kotba Lady Bird kienu publikati fil-format sinonimu magħhom u li huma magħruf madwar id-dinja. Dawn il-kotba u d-daqs partikolari tagħhom huwa wieħed minn dawk il-ftit invenzjonijiet tul il-karriera tal-bniedem li ġew sforz iċ-ċirkostanzi iżda li mbagħad żviluppaw ruhom f'xi ħaġa li għamlet suċċess aktar milli qatt mistenni. Fl-1940 fil-fatt il-karta bħal ħafna oġġetti oħra fir-Renju Unit kienet bir-raxin u għaddaqstant Lady Bird bidlu għal kollox il-format biex sar il-ktejjeb kif nafuh illum. Fil-fatt il-ktieb sħiħ kien jiġi stampat fuq karta waħda twila 40 pulzir u wiesa 30 pulzir. Imbagħad il-karta tintewa u tiġi legata fi ktejjeb ta' 56 paġna b'tul ta' 7 pulzieri u wiesa ta' 4 pulzir u 3 kwarti. Daqs li rriżulta ideali għal idejn tfal żgħar. Minn dak iż-żmien sa issa l-beħ tal-kotba Lady Bird madwar id-dinja sploda. L-aktar bis-sensiriet li bdew fis-snin 60 bħal Well Love Tales li rakkontaw stejjer favoriti ma' tfal, 48 ktieb tul is-snin. Adventures in History, 49 rakkonta personaġġi storiċi, People at Work, 20 ktieb dwar daqstant xogħlijiet differenti. Kollha rakkontati b'kitba sempliċi akkumpanjati bi-stampi. Iżda l-iktar sensiela li kontribwita għas-suċċess huma dawk il-kotba li Lady Bird publikatom taħt l-isem Keywords Reading Scheme. Iżda l-miljuni ta' tfal tal-iskejja primarji tar-Renju Unit, Malta u diversi pajjiżi oħra tal-Commonwealth dawn kienu il-kotba ta' Peter and Jane. Mijiet ta' miljuni ta' dawn il-kotba nbijaw tul is-snin bis-sensiela ta' Peter and Jane miktuba minn surmas ta' skola William Murray u li daħlet fil-kurrikulu edukattiv ta' ħafna pajjiżi dbieħ mal-100 miljun kopja waħedha. Mill-1972 Merlin Library l-aġenti ta' Lady Bird Malta bdew jaqilbu diversi stejjer bil-Malti bil-format tal-kotba Lady Bird. Il-biċċa l-kbira ta' dawn ix-xogħlijiet inqalbu bil-Malti mill-awturi Mario Azzopardi u Trevor Zara. Sadattant il-kumpanija Lady Bird għadha tistampa kotba għat-tfal bis-sensiela Read It Yourself tkun l-aktar popolari.